It-tlieta komplet il-kumpilazzjoni dwar il-mewta traġika ta' Gianpaul Sofia fejn xhieda li taw membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili tikkonferma l-istat ta' periklu kbir li kienet tinsab fih il-binja waqt il-ħin ta' tfittxija għal ħaddiema. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Peter Paul Colero, spjega li din kienet operazzjoni ta' tfittxija mill-aktar perikoluża e kif il-bqija tal-binja setet tikkollassa minn ħin għal ieħor. Dan apparti li kien hemm ħaj dobblu li ma kienx imqabbad sew u tant kien dajjef li beda jperper birrieħ u żied jgħid li l-periklu kien kbir hekk kif żewġ xerzi tal-fabrika kienet ċediet. It-tfittxija bdiet issir permezz ta' drone u blajnuna ta' kelb imħarreġ biex issib nies ħajjin. L-aħħar ħaddiem ħaj li ħareġ infurmhom li kien hemm ħaddiem ieħor u permezz ta' kartira ninstabet barra van parkjat u ma saru jafu li l-ħaddiem maqbud kien Gianpaul Sofia. Id-Direttur Ġenerali tas-CPD spjega li aktar tard ġie lokalizzat Sofia u li hu kien fl-iktar punt perikolus għal din l-operazzjoni kif ukoll l-iktar post il-bogħod mill-uffiċjali, propju 3 metri l-isfel mill-basement tal-fabrika. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello qed jiġu mixlija l-iżviluppaturi tal-proprjetà Kurt Boħaġar ta' 37 sena minn Naxxar u Matthew Xkembri ta' 38 sena minn Birkirkara. Il-perit Adriana Zammit ta' 35 sena minn Ħażabbar, il-kuntrattur Serb Milomir Jovicevic ta' 39 sena flimkien ma' martu Diana Jovicevic u ma tiwieġbu mhux ħatja. L-Ispettur tal-Pulizija Paul Camilleri u Antonello Magri qed imexxu l-prosekuzzjoni f'dan il-każ. L-avukati Artur Azzopardi, Franco De Bono u Jacob Magri qed jassistu lil Boħaġar u Xkembri waqt li l-familja Sofia tkun assistita mill-avukati Joe Giglio u David Bonello. Il-kumpilazzjoni mistennija tkompli nhar it-tnejn 9 ta' Ottubru fl-10 ta' filgħodu.